għaddew 100 sena minn viżjoni li ħolmu biha 12 Malti li rridu jaraw Malta moderna u soċjetà aktar ġusta. Ħolma li waslithom biex iweldu lill-Partit Laburista, moviment li llum jiġbor fih danu lill-faxex kollha tas-soċjetà Maltija u Awċija. Matul l-eżistenza tiegħu, il-Partit Laburista wettaq bosta kisbiet li kienu kollha xprunati mill-prinċipji soċjali li għadu jħaddan sal-lum. Inħossni kburi ħafna iżda ukoll imċekken li fil-100 sena mit-twaqqif tal-Partit Laburista ninsab fit-tmexxija tiegħu. L-istorja tagħna, l-istorja ta' dan il-moviment, hija msejsa fuq kisbiet kbar li waslu għal bidla pożittiva fil-livell tal-għajxien u fil-kwalità tal-ħajja tal-ħaddiema u l-familji tagħhom. Tul is-snin rajna diversi persuni, protagonisti ewlenin fil-Partit Laburista li emnu fil-ħila tal-Maltin u tal-Awċin. Kull darba li l-poplu għafdaħ bit-tmexxija ta' pajjiżna, il-Partit Laburista wettaq riformi soċjali kbar. Wellet sistema tas-saħħa b'xejn għal kulħadd u daħħal sistema ta' ħarsien soċjali, welfare state li hija lejra ta' bosta pajjiżi madwar id-dinja. Kull mexxej li kellu dan il-moviment ħadem ukoll għat-tisħiħ tad-demokrazija ta' pajjiżna. Stinka biex tal-vot lin-nisa u għall-ewwel darba żgħażagħ ta' 16-il sena se jkunu jistgħu jivvotaw fl-elezzjoni ġenerali li jmiss. Mexxejja li ħadmu biex il-siedna ma jibqax aktar imkasbar, emanċipaw lill-mara Maltija u ssiltu biex pajjiżna Malta saret Repubblika u kisbet il-ħelsien tagħha mill-ħakma tal-barrani. Anka meta kien fl-oppożizzjoni, il-Partit Laburista ma ssupervjax. Baqa' jkun fonti ta' ispirazzjoni u ta' idejat ġodda u ħadem biex isaħħaħ isem pajjiżna. Il-Partit Laburista kien tarka biex iħares il-jeddijiet ta' eluf ta' ħaddiema minn gvernijiet li riedu jċaħdulu dak li tant stinka għalih, fosthom is-saħħa b'xejn għal kulħadd. Ninsab konvint li l-Partit Laburista baqa' rilevanti wara tant snin u llum jinsab fit-tmexxija ta' pajjiżna għax kien maqut u kellu nies fih danu li kienu għaċċana l-bidla. Qatt ma straħu fuq il-kisbiet tal-imoddi, ħolmu dwar Malta ġdida u moderna, Malta li tissiret għal ġustizzja soċjali u għad drittijiet ċivili anka f'mumenti fejn il-forzi kollha fil-pajjiż ħarġu għat-tabla ħabel kontrih. Din l-okkażjoni għandha sservina mhux biss biex infakru dak li għaddew minnu l-fundaturi tal-partit, iżda wkoll eluf ta' Maltin u Awċin li ġew warahom u li baqgħu jożżu f'moħħhom u f'qalbhom il-viżjoni tagħhom. Iżda ma nistgħux nintilfu biss fin-nostalġija u waqt li tajjeb li niftakru minn fejn tlaqna u fejn wasalna llum, irridu nirriflettu u nfasslu t-triq li rridu mmorru fil-ġejjieni. X'Malta rridu għall-ġenerazzjonijiet tal-lum u għal dawk li ġejjin warajna. Iż-żminijiet u l-isfidi jinbidlu, kif jinbidlu l-aspirazzjonijiet tan-nies u għalhekk irridu nġeddu l-moviment tagħna ħalli jibqa' l-akbar forza politika u ta' bidla f'dan il-pajjiż. Nistqar li l-vjaġġ ta' dan il-moviment kellu tluħ u l-inżul tiegħu u kien hemm ċirkostanzi fejn iva naqas u seta' ġie aħjar. Iżda dan il-moviment huwa moni b'nies li għarfu s-sinjali ta' żminijiet. Għarfu li l-aħna huwa akbar mill-jiena. Karatteristiċi ewlenin tagħna bħala moviment maqut. Fuq kollox huma l-valuri tal-ġustizzja soċjali li żammew dan il-partit maqut u li minnu sawret politika li tilħaq l-ambizzjonijiet ta' kull persuna fis-soċjetà Maltija. Valuri u prinċipji soċjali li waslu fost oħrajn għad-dħul f'Malta tal-paga minima nazzjonali u tas-sistema ta' pensjonijiet li raw it-tisħiħ tagħhom kull darba li gvern Laburista kellu tmexxija ta' pajjiżna. Moviment li wassal biex illum għandna fost l-inqas rati ta' qatt f'kull żmien. Ħidma li waslet ukoll l-investiment qawwi fl-infrastruttura u fl-edukazzjoni ta' wliedna. Investiment bla preċedent fis-sistema tas-saħħa ta' pajjiżna li wriet ir-reżiljenza tagħha ukoll fi żmien ta' pandemija. Dawn il-prinċipji li dejjem użżejna fir-ruħ soċjali tagħna kienu wkoll il-pedament biex bnejna ekonomija għan-nies
fejn il-ġid jitqassam b'mod ugwali ma' kulħadd. Dan wara li saħħaħna l-finanzi pubbliċi ta' pajjiżna billi ħassarna djun kbar li nħolqu taħt amministrazzjonijiet preċedenti. Dan il-moviment għad fadallu ħafna xogħol xi jwettaq biex jikompli jitrasforma lil dan il-pajjiż. Perswas li l-fundaturi ta' dan il-partit jinsabu kburin bir-riżultati li rnexxielu jikseb dan il-moviment fejn olla livell tal-għajxien tal-Maltin u l-Awċin. Iżda fl-istess waqt konvintu ukoll li għad fadal ħafna xi jsir biex inwettqu il-viżjoni tagħhom. Huwa ta' dieqa kbira li f'Malta tal-lum għad għandna familji li għadhom jgħixu fil-faqar. Minkejja l-ħidma li wettaqna biex tul dawn l-aħħar snin naqqasna bl-eluf il-familji li kienu saħansitra mċaħda mill-aktar affarijiet bażiċi tal-ħajja. Hija sfortuna wkoll li llum ma għandna tfal li jħallu s-sistema edukattiva tagħna bla ma jafu jikdbu jew jaqraw jew ħallu l-iskola kmieni minflok ma jkomplu bl-istudji tagħhom. Dawn huma wħud mir-raġunijiet li għalihom nemmen li l-Moviment Laburista tfadallu ħafna xi jwettaq fis-snin li ġejjin biex jilħaq il-miri li fasslu għalina il-fundaturi ta' dan il-moviment. Il-Partit Laburista wera li se jibqa' jkun qrib il-poplu u miftuħ għal kulħadd. Se nibqgħu nibnu l-politika tagħna fuq il-prinċipji tal-ugwaljanza, il-ġustizzja soċjali, il-mobilità soċjali u l-għaqda nazzjonali. Dawn kienu l-prinċipji li mexxewna fit-triq it-tajba f'dawn l-aħħar 100 sena u daw se jkunu l-prinċipji li se jibqgħu jmexxuna il-qudiem fis-snin li ġejjin.